va sciopero, fa il letto. Ne fa il Terence intanto? Ti faccio il Marte, King, ma l'ha il Terence. Un ti tassa per esserti i batlili, il rischiali nitle fajti. Chi vera, sì. Ma te la... amore. So, you're the famous grandmaster. Andek flus. Kentri, signorina. Grande maestro, e sa ta' fusser iġri? Issa, kaj la importani sa iġri? Jiet ma' kful berba li sa bħal dawn, xerri dizjet. Jafe, benin, xetri. U kiku daf xerrit hi, għaj nun għandi bżon, dak li rrit, nżewġ torok dej ċablu di lom iġru għarajja jaħasra. Fejmon. Lemmek marru. Emmem, xej, xattar. U għet nejdilkom hemm qegħdin jaħassa li ċamlu li kemm iffastidjawni jaħassa nkarweni neżawli u rawli ċirimella. Imma kif dehlek bil-fors irid nittel. U mhux tant hawn ibista. Ħarġu li l-gerwila barra wkoll. X'waħda li. Gerwila x'inhu? Ħanejdilkom. Tu niflek ġa nisparalu, ħaj fotti kollu! Ħaj dimna! X'nistgħu nagħmlulek? Int ma tista' tagħmel xejn issa garzon. Issa li kiet maqful ma dan l-erba t-fajliet sar il-ħin għal-daqxie action xtaħba. Ċetri, t-intiki, ma xie wahda ġonok z-nienek. Lidek rrit, lidin iċċaka z-bejħa, naqdu l-bula t-għala, ma xorxie, xtaħseb, eh? Ma kiku s-sebbu ħad-sura, jiet. Ajut, help, help! Reġuġ l-għaraja, ejja għajnuni t-tantawni fil-foresta jaħas. Ejjew, ħalluni x-wahdi, ejjew jaħas. Ejjew, ejjew, klap, klap, klap. F'danna jinħbej ċabla, ċabla maġika, li għaddiet b'tħabla jdej matul is-snin. Achilles u Hector iġildu għalija. Għall-Aladin kienet il-lamba. Għall-Arturo kienet il-xabla Excalibur. U din l-Excalibur issa tinsab għawn Malta. Għal-Rax, power zanna din il-xabla. Laħwa, kullħad joħroġ jidduċis jow mobiles, għanna law. Prolifici min Aragona. Dem ta' cavalli. Moh ta' tiġiġa. Denti prolifici min Aragona. Dem ta' cavalli. Moh ta' tiġiġa. Sew, min ikollu x-xabla jirbaħ. Dejjem, meta spiċċat fidejha żina, riżultat.
fatih zina kella. Mela zgur ma kien iċċanza jimmen fl-ħar elezzjoni. Bajtu get one free kull jum il-ġumma kollha, anki